Kemm nixtieq li ninvistak, o Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandonat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li l-qlub kelli ta' kemm huma lejk ingrati, ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtni kollha lilek ir-rejtna tiegħek bħala vittma tal-imħabba tant tal-jom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu għatla tinsini fidi u tama kattar fija bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fehma l-bżonnijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Il-misteri tiegħek u Alla jkebsu fina dakinhar ta' mħabba li beħtħeġġeġ San Franġisk Saverju għas-salvazzjoni tal-erwieħ, ħalli ngħixu dejjem aħjar skont is-sejħa tagħna u bħalu niksbu il-premju mwiet lil ħaddiema it-tajba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Imbirku l-mulej. Issa se nkomplu bl-adorazzjoni, nfakkar li għadha hija l-ewwel ġimgħa tax-xahar, ikun hawn qudiesa fl-ofsinhar u fl-għaxija nerġgħu nagħmlu l-adorazzjoni. Issa se ngħidu t-talba tal-għasar hawn il-kotba għal min se joqgħod hawn u nitolbu din it-talba għażiża fl-okkażjoni tal-festa ta' San Franġisk Saverju. Tina l-ħlewa tal-isna tas-sema biex il-ġieni xraħet naħu
Insibu il-paġna 764 il-Komun tar-Rajja tal-Irwieħ. 764. But Salmi ser ikunu paġna 175 minn page 764 ngħidu l-innu u naqbżu is-Salmi u ngħidu lezzjoni qasira semmixxikom ftitiet. Sibu paġna 764 għamlu marka hemmhekk u għamlu marka wkoll fuq paġna 175 semmixxikom ftitiet. Umu bil-wifqa nibdew minn paġna 764. O Allah, ejja eħli jisni, mulej fihi teċenni, gloria lil-Missiru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu, kif mill-bidu issa u dejjem, u jibqa dejjem ta' dejjem, amen, alleluja. Bniedem sewa mudel jiddi, ta' virtu nixġulek innu, bih nixtiequ nfaħru lilek, u l-emejjer kbar ta' Allah. Il-qasis il-kbir ta' ħajtu, bih bib tal-la nerġaw nsiru, bil-paġrit li għamel mana, raddi slim lil-poplu mifdi. Inti minnu ħtart ministru biex tissok tal-ħidma tiegħu, tagħti glorja lil-Missieru u s-salvalu l-ġema tiegħu. Għall-Presbiteru sieħeb miegħu fil-missjoni, għaddes ħajtek dawal kelmtek u bekk sir tal-poplu tiegħu, saċerdot u vittma u mallem, mismewit fejn inti tenna, la tinsix li l-Knisja mqazza, tħalli qatli n-naċ ta' Kristu, tkun tonqoshom mera tajba. Seb li Trinita qaddisa li fit-tiba kbira tagħha, issa tagħtik il-ħlas xira ta' għaddej fidilu tajjeb. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda u nsibu paġna 175. 175. Jidu l-antifona. Ħbibek jidħlu f'darek mulej bajjat ta' ferħ. Ftakar mulej f'David u fil-hem tiegħu kollu. Ftakar kif ħalef lil-mulej u wiegħed lill-Alla l-qawwi ta' Ġakob. Ma nidħolx taħt is-saqaf ta' dari, ma nitlax fuq il-frix ta' sotti. Ma nalaqx għajnejja u norqod u anqas nagħlaq xfar għajnejja binas. Sa ma nsib post tal-mulej amara l-Alla l-qawwi ta' Ġakob. Araw, smajna bl-arka f'Efreta, sibnija fir-raba ta' ġar. Ħanidħlu fl-amara tiegħu, nixteħtu quddiem il-mirfes ta' riġleħ. Wejja mulej lejn il-mistrieħ tiegħek, intu l-arka tal-qawwa tiegħek. Jilbsu l-ġustizzja l-qassisin tiegħek, jgħidu bil-ferħ il-ħbieb tiegħek. Minħabba f'David il-qaddej tiegħek, twarrabx wiċċ is-Sultan il-midluk tiegħek. Glorja lill-Missieru lil-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Ħbibek jidħlu f'darek mulej bajjat ta' ferħ. Il-mulej għażel il-Sion biex tkun id-dar tiegħu. Qegħdin paġna 176. Il-mulej ħalef weda lil David u żgur li ma jerġax lura minna.
Wieħed min-nisel tiegħek li jiena nqiegħed fuq it-tron tiegħek. Jekk uliedek iħarsu l-patt tiegħi u l-preċetti li jiena nagħtihom, U liedhom ukoll għal dejjem joqogħdu fuq it-tron tiegħek. għax il-mulej jażel il-Sion u xtaqqa tkun id-dar tiegħu. Hawn insib il-mistrieħ tiegħi għal dejjem. Fija rrid noqgħod għax ħabbejta. Bil-barka nimla l-ħażniet tagħha, bil-ħobs inxabba il-foqra tagħha. Bis-salvazzjoni nlibbes il-qassisin tagħha, bil-ferħ jgħidu l-ħbieb tagħha. Hemm inqajjem qawwa lil David, inħejji mnara għas-sultan il-midluk tiegħi. Bil-mistħija nlibbes l-rewwa tiegħu, imma fuqu tiddi l-kuruna tiegħu. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Il-mulej għażel il-Sion biex tkun id-dar tiegħu. Il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ u s-saltna u l-ġinus kollha jaqduh. Niżuk ħajr mulej Alla li tista' kollox, li jint u li kont tal-li ħadd il-qawwa kbira tiegħek u bdejt is-saltan. Il-ġinus imtlew bil-korla, imma ġiet il-korla tiegħek u wasal iż-żmien li jsir ħaq mill-mejtin. U jingħata l-ħlas mistħoq lill-qaddejja tiegħek il-profeti. Lil-qaddisin u l-dawk li jibżgħu minn ismek kemm iż-żgħar u kemm il-kbar. Issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu. Għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna, li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna. Huma ħarġu rebbieħa fuqu bis-sakka ta' demm il-ħaruf u bis-sakka tax-xhieda li taw. U xejn ma użew ħajjithom, hekk li ħadu saħansitra l-mewt. Għalhekk ifirħu smewiet u intom illi tagħmru fihom. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien il-mulej Alla taħ is-seta, il-ġieħ u l-qawwa u l-ġnus kollha jaqduh. Issa nsibu il-komun tar-rajja tal-irwieħ. Il-lezzjoni qiegħda isfel taqrajilna Merjen 767 isfel fit-tarf. Lezzjoni qasira mill-ewwel ittra ta' Pietru. Nitlob lill-Presbiteri li hemm fostkom bħala Presbiteru jien ukoll u xogħol tal-ħadim ta' Kristu u bħala wieħed li għandu sen mis-seb li jagħti l-kieden. Iraw il-medda ta' Alla li jiġi lejkom, kuntu ssieba. Mhux bil-fors, imma bil-qalb, kif irid Alla. Mhux għal li jinbaħx, iżda mħeġġin mill-imħabba. Mhux bħalli kieku taħdmu bil-qawwa u dawk li ġew mogħtijin f'idejkom, imma billi tkunu eżempju għall-medda. Imbagħad, meta jidher ir-raj il-kbir, tiksbu l-kuruna tas-seb, magħmula bil-waqt li ħadd ma jikbir. Il-wifqa. Dan hu il-ħabib ta' Ħutu u jitlob ħafna għal poplu. Dan hu il-ħabib ta' Ħutu u jitlob ħafna. Huwa ta' ħajtu għal Ħutu. Jitlob ħafna għal poplu. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Dan hu l-ħabib ta' Ħutu u jitlob ħafna għal poplu. Dan huwa amministratur fidil u għaqli li jissit qiegħdu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom l-ikel f'waqtu. Il-klim tal-Magnificat qiegħed paġna 12. Ru jitfaħħar il-kobor tal-mulej u li jifraħ l-ispirtu tiegħi falla s-salvatur tiegħi. Għaxu xetajn il-fuċċju kont tal-qaddija tiegħu, iva minn issa l-qudiem kun nisel jibda jsejjaħ li ħinja. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, għaddis u li sem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' drijo xerret lil dawk li huma jimkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u Alla jiġkejkni. Mela kull ġid lil min hu bil-ġuħu
u l-onja batom il-barra bxejn. ħasib Izrael għaddejtiju, għaxtakar fil-ħnina tiju. Bħalmawijiet li l-missirijietna, bris Abraham u nislu għal dejjem. Gloria l-missiru l-liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Page 768, l-antifona fl-imkien. Dan u amministratur fidilu għaqli li s-sit edu fuq il-nis tad-dar biex jagħtihom l-ikel f'waqtu. Kristu għal-qassis il-kbir imqiegħed għal-bnedmin f'dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Alla. Nagħtuh tifħir xira u bl-umiltà kollha nitolbuh ngħidulu salva l-poplu tiegħek mulej. Salva l-poplu tiegħek mulej. Inċerri d-dawl tal-ħġeb fuq il-knisja tiegħek permezz ta' mexxejja kbar u għaddisa. Ferraħ dejjem u sebba bl-istess dawl l-poplu nisrani. Salva l-poplu tiegħek mulej. Intfir tid-dnubiet tal-poplu tiegħek kull meta r-raja għaddisa tal-buk bħal-Mose. Bit-talb tagħhom ibqa' saffi u qaddes il-knisja tiegħek. Salva il-poplu tiegħek mulej. Inti konsagrajt għalik il-qaddisin tiegħek minn fost l-aħwa u bat fuqhom l-Ispirtu tiegħek. Għati il-milja tal-Ispirtu Santu lil-mexxejja kollha tal-poplu tiegħek. Salva l-poplu tiegħek mulej. Inti nnifsek oġbok tkun is-sem u l-wirt tar-raja għaddisa tiegħek. Tħallix li xatt minna l-mifdija b'demmek jibqa' mingħajrek. Salva l-poplu tiegħek mulej. Bir-raja tal-Knisja inti tagħti l-ħajja ta' dejjem lin-naċ tiegħek biex ħadd ma jaħtofhomlok minn idejk. Salva lil-ħutna l-mejtin li għalihom tajt ħajtek. Salva l-poplu tiegħek mulej. Dan iż-żmien hekk ta' toqol ta' qalb tagħna u ta' biżaw. Meta nisimgħu baħbarijiet li ma tantx jimlewna bil-kuraġġ aħna nduru lejk mulej. Kif daru missirijietna kemm il-darba fit-tiġrib illi minnhom għaddew fl-imoddi. Forsi aħna qatt ma rejna daqshekk tiġrib f'ħajjitna fost l-umanità. Diversi persuni din l-imxija ħallit kważi l-fuq minn miljun nies fid-dinja kollha mejtejn. Xi ħut minnhom kien hemm minnhom min kien saċerdot, min kien tabib, min kien ners, min kien għallim, min kien professur. Il-biegħ ħabbret il-mewt ta' ex-president ta' Franza, Valéry Giscard d'Estaing. Diversi nies, anke sfijiet. Imxija li nislet biża' kbir u neħħet ftit l-ispirtu tal-ferħ u tal-għaqda bejnietna. Għalhekk induru lejk mulej biex dan iż-żmien ta' tisfija tal-qalb tagħna l-ewwel nett. Insaffu l-qalb tagħna quddiemek biex dan iż-żmien tal-avvent nistennew iktar fil-qalb tagħna. Nħallu barra dawk ir-rabtiet li ma jispewx fid-dinja. Kemm nies bħallhom sena minn dawn li deru quddiem il-mulej kellhom pjanijiet għal din is-sena minn Marzu l-am dawn sfaxxaw. Nitolbuk mulej biex li inna tikkonvertina lejk. Għaliex ma nafux il-jum u s-sija li insa tiġi ssejħinna. Tridna nisru biex bit-talb u bis-sakrifiċċju u blotja tagħna lil dawk ta' madwarna. Ma nistgħux ningħalqu f'biża' kbir u ma ningħatawx lill-oħrajn. Imma fl-istess waqt aħna rridu nibżgħu għall-oħrajn kontinwament. Nibżgħu għalina nfusna, nibżgħu għall-oħrajn. Għax il-ħajja rigal sabiħ, napprezzawha iktar meta ikunna s-saħħa. Għalhekk nitolbuk mulej għall-vittmi ta' din il-pandemija għal dawk li
sfaw vittmi tagħha, fosthom nies illi sfaw vittmi meta kienu jgħinu l-oħrajn. Saċerdoti, tobba, nurses, nies li jsuqu l-ambulanzi, nies li jaħdmu fl-isptarijiet, nitolbuk għalihom għal ġenerożità kbira li jurew mal-marit f'mument ta' niket u ta' tiġrib. Nitolbu għal morda kollha, hemm miljuni morda b'din il-pandemija. U xjenzjati illi fl-aħbar sabiħa li kena din il-ġimgħa l-bieraħ, propju l-bieraħ mill-ġimgħa d-dieħla se jibda jingħata l-vaċċin il-ġimgħa d-dieħla ġewwa l-Ingilterra. Nitolbu li dan ikun suċċess u li jibda proċess ta' fejqan illi tant għandu bżonnu fid-dinja. Nitolbu għal dawk illi dan il-miliet hemm xi ħaġa tinkwetawhom ma jistgħux jifirħu u nitolbu ħalli l-ispirtu ta' Ġesu Bambejn illi ġab tant paċi fil-qalb tar-rajja u f'dawk li raħlu ewwel darba jġib din l-istess paċi fil-qalb tagħna meta aħna niltaqgħu miegħu hawnhekk fl-Ewkaristija fuq l-eżempju sabiħ tal-Beatu Karlo Acutis. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-iben tal-Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna dunubitna, bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la dannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla dawl tal-fidili u raj tal-irwieħ, int qiegħed lil San Franġisk Saverju fil-Knisja tiegħek biex jitma' lin-naċ tiegħek bil-kelma u jallimhom bl-eżempju. Bit-talb tiegħu għatina li nħarsu li fidi li għallem bil-kelma u nimxu fit-triq li wrina bl-eżempju. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħix bisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr l-Alla. Dal-misteru arkubtejna ejjew mela naduraw. U qudiem riti ġodda surit qodma jispiċċaw. Bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sensi le jaraw. Lil-missieri nroddu l-liben qalbna kollha kull tifħi. Lejhom madberik ta' qalbna imħabbitna l-fuq it-ti. Lill-Ispirtu li ġej minnhom ħajru kol xejn inqas kbir. Amen. Nitolbu. U Alla f'da sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bl-qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikum imbirek Alla, imbirek l-isem Mardes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, imbirek l-isem ta' Ġesu, birka l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-derma għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Kalla Marija Santisma, imbirka l-Immazza Immakulata Konċezzjoni ta', imbirek id-Doppler u staħa fis-sema, imbirek l-isem ta'
Maria Verġini u imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-Qaddisi. Faħru l-mulejn tom ġunus kollha, sepuwa popoli kollha, għax kbira jiti u bitu mana, u kelmet il-mulejn u maħalleje, gloria l-Missiru l-Ibn u l-Ispirtu is-Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem, u jibqa' l-dejjem ta' dejjem, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midin bihi, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Għal-benefattur ta' dil-Knisja ħajjinu mejtin, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu huma fi-slim. Risa il-lejl mulejja, bil-weda bħal-mistrieħ, ġabeda sema jħamma, fi żuri xemx sabiħ, darba